Il-kap nazzjonalista Simon Busuttil għandu jerfa' responsabilità politika għal mod kif kien jixtara żejt mill-Ena Malta fi żmien l-amministrazzjoni preċedenti. Waqt il-programm Issues fuq One, l-eks deputat nazzjonalista Jeffrey Policino Orlando qal li minkejja skiet tal-kap nazzjonalista Simon Busuttil huwa wieħed mill-kolpevoli għan nuqqasijiet kbar li waslu għat-telfa li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni fosthom il-mod li bih kien jixtara żejt fl-Ena Malta bejn l-2008 u Mejju tas-sena 2011 u anke fis-snin ta' qabel. Speċifikajt fl-ittra tar-riżenja li tajt jiena bħallum prattikament sena, tajjeb, lil Dr. Lawrence Gonzi fejn iddikjarajt lil innifsi bħala deputat indipendenti, speċifikajt li ħan ir-riżenja minħabba żewġ individu partikolari, is-Sur Richard Kakija Karwana u Dr. Austin Gatt. Ara għalfejn ma tkellimx dakinhar, Dr. Simon Busuttil. Ara ndur fuq mhux Dr. Simon Busuttil biss ta' kull wieħed li fl-eżekuttiv fil-grupp parlamentari he did not stand up to be counted bħala kolpevoli wkoll għal dik it-telfa. Policino Orlando semma l-intħil politiku fix-xiri ta' żejt mill-Ena Malta li l-Awditur Ġenerali jfissru bħala intħil li jikser il-prinċipju ta' governanza ġusta u trasparenti, intħil li sewwa lil pajjiżna mijiet ta' miljuni ta' euro. Jgħid li dawn l-affarijiet huma inkwetanti meta wieħed iqis kemm il-poplu ħallas kontijiet għolja tad-dawl u prezzijiet dejjem jiżdiedu tal-petrol u d-diesel. Mis-sena 2003 u anke qabel, anke minn informazzjoni li għandi, wieħed jinkweta ħafna, u kien nitkellmu fuq miljuni kbar ta' liri Maltin, ta' euro, fuq medda ta' snin, tkellimna anke fuq persentaġġi f'każijiet oħra, fuq medda ta' snin persentaġġi li potenzjalment ingħataw lil ċerti nies li kienu qed jagħmluha speċi ta' aġenti allura kellhom interess li jmexxu l-interessi ta' kumpanija u mhux toħra jafu jsarfu f'miljuni kbar ta' euro. Dak il-miljuni kbar ta' euro ma ħallas għalihom ħadd ħlief il-poplu Malti. Dwar l-eks Ministru Austin Gatt li llum qed jgħid li ma jinteressax wieġeb dwar dan il-każ, Policino Orlando jgħid li Austin Gatt temm karriera politika fejn warajh ma ħalla xejn ħlief falliment wieħed wara l-ieħor. L-iktar individu fuq bażi individwali li telef dal-pajjiż biljuni kbar ta' euro. Fairmount, BWSC, Arriva, il-famuż kas tal-smart meters li forsi interessanti ħafna li wieħed jinvestiga ftit ukoll. Dil-biċċa xogħol tal-procurement vol dan għall-awditur stess, kif qal sewwa Paul, persuna totalment apolitiku, persuna totalment indipendenti, qed jgħid mhuwiex sew. It is against all the imaginable principles of good governance li inti kollok ministru li għażarda ikollu l-arroganza li jindaħal fl-oil procurement. Xi ġifieri? Issemma wkoll il-mod kif kienu jittieħdu l-minuti tal-laqat fejn kienu jittieħdu d-deċiżjonijiet dwar ix-xiri taż-żejt, tħażżis, tpinġija u vleġeġ mingħajr informazzjoni bażika ta' min kien jattendi. Meta inti tara nerġa' ngħidu dal-minuti li jekk jien għandihom il-tifel ta' 3 snin, tajjeb jipprova jagħmel xi ħaġa ħafna aħjar, ta' 3 snin għadu kif jitgħallem kif juża l-apes. Żgur mhux forsi, anke ħajpinġi, voldri with respect lej il-talenti artistiċi ta' minn kien daw, limitatissimi, tajjeb. Voldri il-poplu diġà jaf, tajjeb li min kien qed imexxi, min kien qed jieħu deċiżjonijiet li waslu biex aħna nħallsu kontijiet fenomenalment ogħla tad-dawru tal-ilma kien qed jimxi b'dan il-mod mhux leġġer, tajjeb ridikolu. Waqt l-istess programm il-ġurnalista The Times Kurt Sansone tkellem dwar kif l-aħħar leġislatura il-kumitat li kien responsabbli mix-xiri taż-żejt baqa' ma ltaqax għal 10 xhur sħaħ. L-awditur di li ġbet l-attenzjoni, ġifieri anki f'daw l-10 xhur, l-Oil Procurement Committee xorta ħa ċerta deċiżjonijiet ta' hedging, pereżempju. U min ħadhom ma nafux. Kellej l-aħħar tal-ġimgħa li għaddiet li l-Ministru Konrad Mizzi talab lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga wara l-konklużjonijiet ibsin tal-Awditur Ġenerali dwar il-proċess tax-xiri taż-żejt fl-Ena Malta. Jiena nispera pereżempju li issa malli jerġa' jintaqa' l-Parlament wara l-aħħar ta' Settembru, il-Public Accounts Committee, l-ewwel ħaġa li jkollu fuq l-aġenda jagħtiha priorità hija r-rapporti tal-Awditur. U jiena ngħid ukoll li hemm bżonn li dawk in-nies li kienu responsabbli dakinhar jinġibu wkoll quddiem il-Public Accounts Committee anke jekk m'għadhomx illum membri tal-Parlament jew uffiċjali pubbliċi